Il-leġenda ta' Prince Charming li saħritna permezz ta' diversi films u serje televiżivi issa ispirat il-famużi Lazarlian Nights tal-Kulleġġ de La Salle. Dan kif wara 3 snin ta' pandemija, l-istudenti ta' Sixth Form ta' De La Salle se jerġgħu jtellgħu il-kunċert annwali tagħhom din is-sena bl-isem Charmed. It-tema misterjuża li tinbidel kull sena tinvolvi storja dwar kif prinċep sab l-imħabba ta' ħajtu. Il-produzzjoni kollha storja prinċipali li tibqa' għaddejja tul is-serata u jkollha wkoll xini ta' sfin, reċtar u kant fost it-talenti partikolari tal-istudenti. Din il-ġimgħa kienet waħda impenjattiva l-istudenti illi kellhom jagħmlu l-aħħar tħejjiet sabiex is-serati jilqu l-livelli li ntlaħaq fi snin ta' qabel il-pandemija. Dawn l-istess preparamenti jibdew minn xhur qabel bl-istudenti jinqasmu f'sottokumitati li jieħdu ħsieb sezzjonijiet partikolari tal-produzzjoni, fost l-oħrajn dawk li jieħdu ħsieb l-isfin, il-mużika u l-arti. Fl-aħħar jiem tal-provi żorna l-istudenti li ilhom mis-sajf jippreparaw għal tmiem il-ġimgħa. Megan Abdilla li hija teżorir tal-Kunsill tal-Istudenti tkellmet magħna dwar il-proċess biex jitwieled dan l-ispettaklu. Dis-sena hemm qisu 200 studenti jieħdu sehem, ovvjament hemm ħafna eċitament, ansjetà wkoll għax isek ma tafx kif ħatarġa ssir wara 3 snin, inqatgħu ħafna informazzjoni għax fl-aħħar mill-aħħar istudenti ta' kull sentej jkunu bħala Sixth Form, allura ċertu informazzjoni ma baqax tittieħed. Imma qisnu sibna postna, sibna fejn sejrin, għaddejjin hopefully kollox jimur sew. Staqsina lil John Paul Bayliss li huwa wieħed mill-atturi prinċipali dwar l-istorja ta' Dram. Prattikament ħatkun storja dwar Prince Charming iltaqa' ma' daqs 3 prinċipessi differenti, tiġi rakkontata mill-futur qisu qed jirrakkonta storja t-tfal, forsi min jaf bħal How I Met Your Mother. Il-produzzjoni ser tkun qed tittella fit-tmiem il-ġimgħa d-dieħla mill-ġimgħa sal-Ħadd b'numru kbir ta' nies mistennija jimlew is-sala tal-kulleġġ.